Dan il-program huwa mwassal lilkom minn Revlon. Sija għamlet test ta' dem u sabbula li għandha livell ta' kolesterol għoli, jien bqajt skantata, għax it-sija toqgħod attenta x'tiekol kif ukoll tmur mixja żgħira kuljum. Allura kif jista' jkun ir-riżultat ġiegħek? Il-livell tal-kolesterol fil-ġisem jiddependi fuq diversi fatturi. Dawn nistgħu naqsmuhom fuq fatturi ta' lifestyle, jiġifieri l-dieta li jikkonsma dak li jkun u wkoll l-ammont ta' eżerċizzju li jagħmel. Mbagħad hemm ukoll il-fatturi ġenetiċi. Issa sfortunatament il-fatturi ġenetiċi m'għandniex kontroll fuqhom għax dawn jintirtu minn familja, allura m'għandniex kontroll fuqhom. Għalhekk sfortunatament ġieli jkun hemm każijiet li għalkemm dak li jkun joqgħod attent mid-dieta u jagħmel eżerċizzju biżejjed xorta jkollu kolesterol għoli. Il għaliex dan ikun intiret. Il-livell ta' kolesterol fid-demm jiġi mkejjel permezz ta' test tad-demm li persuni adulti għandhom jagħmlu tal-anqas darba fis-sena. Min dan it-test tad-demm speċifiku, x'tip ta' riżultati nieħdu? Ir-riżultat tad-demm tal-kolesterol jinqasam f'livelli differenti. L-ewwel wieħed li l-iktar wieħed li nagħtu każ huwa l-ammont totali ta' kolesterol. Issa dan suppost ma jaqbilx il-livell ta' 5. Issa dan jinqasam f'kolesterol tajjeb, dak li aħna ngħidulu l-HDL, li iktar ma jkun għoli iktar aħjar għax inqas ir-riskju tal-mar tal-qalb u kolesterol ħażin. Li huwa l-LDL u triglyceride. L-HDL huwa tip ta' kolesterol li jiġbor il-kolesterol mid-demm miċ-ċirkolazzjoni u jieħdu lura lejn il-fwit biex hemmhekk jiġi metabolizzat. Għalhekk aħna ngħidu l-kolesterol it-tajjeb. Issa dan aktar ma jkun għoli idealment ikun iktar għoli minn 1.5. Aktar ma jkun għoli iktar innaqsu r-riskju tal-mar tal-qalb. Mbagħad hemm ukoll ir-ratio fejn aħna inqablu l-ammont totali ta' kolesterol ma' l-ammont ta' kolesterol tajjeb. Biex bekk inkunu nistgħu noħorġu percentaġġ ta' kemm mill-kolesterol huwa fil-verità ħażin u li qed iżidilna r-riskju tal-mar tal-qalb. Jiġifieri ġieli għalkemm naraw ammont totali ta' kolesterol li jaqbeż il-5, jekk ikun hemm percentaġġ minnu illi huwa HDL kolesterol tajjeb ma jkunx hemm daqshekk inkwiet. Kif ġieli smajna l-kolesterol fid-demm jista' jkun xi ħaġa ġenetika. U allura persuni li fil-familji tagħhom hemm tendenza ta' kolesterol għoli fid-demm għandhom joqogħdu ħafna aktar attenti. Però x'inhu huma r-riski l-oħra li wkoll jistgħu iwasslu għal kolesterol għoli fid-demm? Riski oħra huma l-obeżità li ħafna drabi tiġi għax dak li jkun qed jikkonsma dieta li jkun fiha naqra monta xi ħammux ħażin, nuqqas ta' eżerċizzju. Hemm ukoll ċerti kondizzjonijiet bħal zokkor, diabete, ċertu mart tal-kliwi li jżid iktar il-kolesterol, tajroid li ma tkunx qiegħda taħdem daqshekk tajjeb, tkun qiegħda ftit slow ukoll iżid il-kolesterol, u wkoll ċertu mediċini bħal pereżempju steroids li jżidu l-kolesterol. Il-kolesterol fid-demm jista' jiġi kkontrollat b'mediċina, kif ukoll b'tibdil fl-istil tal-ħajja tal-persuna. Għaliex importanti li l-livell ta' kolesterol fid-demm nikkontrollawh? Dan huwa importanti ħafna li jkun ikkontrollat għaliex livell għoli ta' kolesterol ifisser li hemm ammont iktar minn kemm suppost ta' xi ħam li jkun għaddej fiċ-ċirkolazzjoni. Dana jista' jiddepożita mbagħad mal-ħajt tal-arterji u bekk jikkawża djuq fl-arterji. Mbagħad li jkun hemm nuqqas ta' demm u nuqqas tossiġnu li jmur lejn l-organi bħal pereżempju l-qalb. U l-moħħ dan jista' jikkawża affarijiet bħal attakk ta' qalb, puplesija, problemi fiċ-ċirkolazzjoni tas-saqaj u ovvjament dawn ikunu konsegwenzi daqsxejn serji. Speċjalment jekk dak li jkun ibgħat minn pressjoni għolja ikun ipejjeb u wkoll ikun ikollu zokkor dawn flimkien iżidu ħafna r-riskju tal-ċirkolazzjoni u tal-mar tal-qalb.
Bekk bħalma dejjem ngħidu tajjeb li wieħed jagħmel it-testijiet tad-demm, però importanti li jieħu azzjoni fuqhom. Ħalli bekk inkunu qegħdin intejbu s-saħħa tagħna. Tikka aktar dwar saħħtek. Nafu li f'dawn l-aħħar snin ir-ristoranti tal-fast food dew jagħtu indikazzjoni ta' kemm fihom kaloriji li kliet tagħhom. Però stħarriġ li sar fl-Istati Uniti juri, id-dubji tat-tobba u l-esperti tad-dieta dwar kemm verament in-nies se toqgħod tagħti każ ta' dan kollu. L-esperti jirrikonoxxu l-isforz tal-kumpaniji tal-fast food, però jissuġġerixxu li biex din il-kampanja tkun effettiva, il-kumpaniji jridu jibdew joffru alternattivi ta' iklit li jkunu aktar tajbin għas-saħħa. Apparti l-varjetà fl-għażla tal-menu, tajjeb ukoll li l-prezzijiet ta' insalati, iklit bl-ħan frisk u mhux ipproċessat, kif ukoll iklit bil-ħut ikunu irħas minn iklit oħra, ħalli bekk wieħed jitħajjar aktar jagħżel dawn. Dan kollu hu meħtieġ biex tkompli tissoda l-kampanja għal aktar edukazzjoni dwar kif għandna niklu biex inbegħdu dejjem aktar ir-riski ta' kundizzjonijiet u mard. Tikka aktar dwar saħħtek għadha. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.